Zjara pożittiva mill-Prim Ministru Joseph Muscat fiċ-Ċina. Jiġdu dawn il-ftehimiet ta' kollaborazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi kif ukoll ir-rapporti tal-midja Ċiniża. Fis-sit Xinhua Net spikka l-klim ta' tifħir tal-Prim Ministru Ċiniż Li Keqiang li qal li lest li jaħdem ma' pajjiżna biex tkompli tissaħħa relazzjoni li diġà teżisti. F'din iż-żjara żewġ Prim Ministri ffirmaw Memorandum of Understanding għall-ħames snin li ġejjin f'tejjim li jolqot numru ta' setturi differenti. Fil-fatt, is-sit tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin Ċiniż semma li ċ-Ċina lesta l-issaħħaħ il-kooperazzjoni f'dak li għandu x'jaqsam mal-ekonomija, l-enerġija, ir-riċerka l-innovazzjoni u l-infrastruttura fost oħrajn. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat kien kwotat jgħid li jinsab impressjonat bir-rata li bija ż-żewġ pajjiżi irnexxielhom jinnegozjaw f'tejjim tant importanti. Il-Prim Ministru Ċiniż żied jgħid li Malta permezz tal-pożizzjoni strateġika tagħha fil-Mediterran għandha potenzjal kbir u aċċessibilità faċli għal numru ta' swieq internazzjonali. Fil-ġurnal China Daily din iż-żjara ma naqsitx milli tissemma. Fil-fatt, ir-ritratt tal-iffirmar tal-Memorandum of Understanding bejn iż-żewġ pajjiżi sab postu f'artiklu li wieħed negozju aħjar u ħidma mal-aqwa kumpaniji dinjin. People Daily sit ieħor Ċiniż innota li ċ-Ċina laħqet numru ta' ftehimiet ma' qatta pajjiżi, fosthom Malta, l-Etjopja, l-Iżvizzera kif ukoll potenzjal ta' ħidma ma' Russja. Hawn issemmiet il-laqgħa li saret bejn il-Viċi President ta' Ċina Li Wankaw u l-Prim Ministru Joseph Muscat. Li Wankaw qal li Malta hija sħab importanti għaċ-Ċina. Għal dan il-kliem Muscat qal li jemmen li jekk iż-żewġ pajjiżi jużaw l-abiltajiet tagħhom, il-livell ta' kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi tiżdied.